In-nuqqas ta' konnettività bejn Malta u Għawdex għandha tkun riżolta permezz ta' konnettività bl-ajru ekstqar Joe Muscat, il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex, il-GTA, f'intervista mal-Malta Business Weekly. Il-proposta tal-GTA li jkun hemm Airlink bejn iż-żewġ gżejjer tirrifletti wkoll dak li jipproponi l-Partit Nazzjonalista sabiex l-Awċin ikollhom servizz aħjar. Il-GTA qed tinsisti li għandu jkun hemm Airlink li tkun qed tinkludi mittjar ta' 800 metru li jkun jista' jakkomoda ajruplan żgħir. Dan għandu iwassal ukoll biex tinfetaħ niċċ ekonomika ġdida tal-avjazzjoni f'Għawdex. F'din l-intervista Joe Muscat tkellem ukoll dwar il-konnettività bil-baħar fejn tenna li jeħtieġ li jsir aktar investiment fil-moll tal-imġar u li bejn Novembru u Marzu ikun hemm offerti speċjali fil-weekend biex in-nies imorru aktar Għawdex. Semma wkoll l-idea tal-Partit Nazzjonalista li jkun hemm żieda fil-vapuri u jsir investiment fil-mollijiet. Fost it-temi li qed tippressa fuqhom il-GTA, apparti l-konnettività, hemm dawk fiskali, il-prodott tawċi, l-akkomodazzjoni u r-riżorsi umani. Il-GTA trid aktar investiment fil-kampus tal-ITS, riklamar sostanzjali biex il-gżira Għawċija tkun destinazzjoni aktar b'saħħitha għax-xitwa, żvilupp ta' aktar faċilitajiet sportivi u kif ukoll żvilupp ta' water park f'Għawdex.